L-eluq tal-iskejjel minħabba l-imxija tal-coronavirus affettwat ukoll it-tfal bl-awtiżmu e kif ir-rutina li hija ferm kruċjali għalihom inbidlet f'tebqatajn. Emily Vassallo, żejn tfajjel ta' 5 snin li għandu l-awtiżmu għaltinna li din is-sitwazzjoni kienet qisha sajjetta fil-bnazzi għalihom. Dan għaliex mhux biss inbidlet ir-rutina ta' bina iżda wkoll tagħha, e kif kellha tieqaf mix-xogħol u tibqa' d-dar ma' żejn u tlettu lieda l-oħra. Sitwazzjoni jibsa ħafna it-tfal ma tfehmhomx malajr, trid ħafna paċenzja, tipprova tżomm soda kemm jista' jkun u ma naqtawx qalbna, hopefully tgħaddi malajr. Nispera li tkun ħolma s-sadi. L-om għaltinna illi l-żejn qed ituħ attenzjoni partikolari. Żejn għandu rutina, kull jum jagħmel l-istess ħaġa. Imur l-iskola, imur it-terapija hand in hand, klazzijat, jagħmel speech therapy wkoll. U fil-li kellna nifqu kollox. Issa żejn qiegħed id-dar u qed nipprovaw nimlew l-ħin kemm jista' jkun aħna u nagħmlu l-homeschooling id-dar. One News iltaqgħu wkoll ma' Nigel Borch, żagħżugħ ta' 19-il sena li għandu l-kondizzjoni tal-awtiżmu u jattendi l-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija. It never caused me frustration. It was not it was no big surprise, but on the other hand, it was a perfect opportunity to work on the assignments along with the rest of my classmates. Nigel, Sandra Borch, li hija waħda minn dawk li jmexxu l-għaqda favur it-tfal bl-awtiżmu il-hand in hand, għaltinna illi bdew sistema sabiex b'mod online dawn it-tfal bl-awtiżmu xorta waħda jibqgħu jitalmu. Tfal qed ikunu ħafna frustrati, ġifieri jkun hemm ħafna behavioral issues li qegħdin naraw li huma ġodda wkoll li qabel ma konniex narawhom għax huma jistgħux jesprimu din il-frustrazzjoni li għandhom it-tfal li jixtiequ joħorġu. U l-parents ovvjament jgħu għax huwa ħin kontinwu li qed ikunu ma' tfal minn x'inhu huma sakemm jorqdu. Iż-żewġ familji appellaw lil kull min għandu tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu biex jagħmluhom kemm jista' jkun ambjent li jħossuhom komdi fih u bekk għalissa jinsew ir-rutina ta' qabel u jkomplu jitalmu f'darhom stess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.